Fjum l-Ewropa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg ġurnata sieħa ltaqa' ma' nies u jisma' l-aspirazzjonijiet tagħhom dwar x'Ewropa jixtiequ jaraw. Fil-għaxija Bernard Gregg indirizza attività organizzata mill-MP tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus dwar it-triq il quddiem għal Malta wara 21 sena ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea. Fl-attività tal-ġimgħa pparteċipaw anke numru ta' żgħażagħ. Id-diskussjoni kienet immexxija mill-preżentatur Peppi Azzopardi. Aktar kmieni il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-mara tiegħu Mary Gregg attendew ir-riċeviment li kien organizzat fil-Barrakka t'isfel biex jiċċelebra dan il-jum. Jifakkarna f'meta 75 sena ilu fl-1950 il-Franċiż Robert Schuman ħareġ bil-viżjoni tiegħu għal Ewropa Magħquda li waslet biex inħolqot l-Unjoni Ewropea kif nafu għallum. Din l-Unjoni kienet ġiet iffurmata ftit ta' snin biss wara it-tmiem tat-Tieni Gwerra Dinjija u allura jibqa' kruċjali l-impenn aħħari tal-Unjoni Ewropea li tkun għaqda ta' pajjiżi li jgħozzu l-paċi u kooperazzjoni kummerċjali u soċjali bejn il-popli.